Insemmilkom, jiena Karin Zahra u dan hu l-programm tagħna tal-Eħen Malti għal din il-ġimgħa. Fil-programm tagħna ħanibdew bil-aħbarijiet minn Malta u mbagħad inkomplu t-tieni u t-tielet parti tal-programm b'silta komedjali ta' Freddy il-Gigi u mbagħad ħanagħlqu l-programm tagħna bl-aħbarijiet lokali. U issa ngħaddu għall-aħbarijiet minn Malta. Ħames Franċiżi mietu wara li ajruplan li kienu fuqu ġarra fit-triq rib ir-runway ftit wara t-tluq tiegħu mill-Ajruport Internazzjonali ta' Marta. Naraw dan is-servizz. Sekondi wara li ajruplan tal-għamla Fairchild Metroliner Mark III reġistrat l-Istati Uniti tal-Amerika u mikri lill-kumpanija mill-Lussemburgu ħalla l-mitjar għeleb fuq naħa waħda u niżel għal-ġo triq fuq in-naħa ta' ħalsa fi ħdejn ir-runway. Ma li mess mal-art, l-ajruplan sar ballun ta' nar. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 27 ta' filgħodu. Filmat l-inġibet minn passiġġier abbord ajruplan tal-Air Malta juri x-xena tal-biża' hekk kif l-ajruplan ħa nar bil-bdot jinforma minnu fih lill-passiġġieri b'dak li kien qed iseħħ. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Unfortunately, there has been an accident on the runway. The passengers on the right-hand side can see the fire. We'll have to maintain position at the moment. I'll keep you advised during the later during the flight. Thanks. It-triq li fija seħħ l-inċident tinsab ftit pass il-bot mill-barracks tal-Forzi Armati f'ħal Safi u hi magħrufa sew mad-dilettanti tal-ajruplani li intasbu hemm biex jiġbdu ritratti tal-ajruplani tilgħin u niżlin. William Farrugia, żagħżugħ ta' 19-il sena miż-żurrieq, ra l-inċident isseħħ quddiem għajnejh, viżibilment taħt xokk, irrakkonta ma' Television Malta dawk il-momenti. F'daqqa kien smajt l-iskrin ta' ajruplan, smajthom viċin. Kull ma tani ċans ħares til fuq minn ġol tija tal-karozza minn ġol windscreen u rajtu nizel minn fuq jew kresċja f'sitt metri u dim, imbagħad ma li mesmarat sploda ġviri ballun tan-nar. U jien dak il-ħin dorittu soqt il-bot minn għax waqgħetni b'sa ġviri għax kien kont pjuttost viċin. Inti kont qed tieħu ritratti dell-iċċju tiegħek u xejn? Ftit qabel kont nieħu ritratti. Imma kamra il-ħin ma kontx kien ġa pakkjata fil-karozza, kont tlet biex nitlaq. Wara li tlaqt minn hawnhekk inti erġgħaj ġejtura però kienet xena differenti diversi ħaddiema ta' salvataġġ hawnhekk fuq il-post u xejn. Malli wasalt kull ma kien taw waslu ftit minn ħaddiema ta' salvataġġ tal-ajruport stess, u l-bqija kien taw kien ma taw ħadd xi iktar. U mbagħad matul il-ħin bdew jaslu tas-Sir Protection u tal-Pulizija u l-Ambulanzi imhom sakemm wasalt jien għadu qed jaqbad in-nar x'kont parkejt naqal viċin u ġej ġdejt niġi bil-mod x'kont rejt in-nar qed ibatti. L-ewwel fuq il-post membri tat-taqsima tat-tifi tan-nar tal-ajruport u soldati li kienu fuq taħriġ. F'qasir żmien inaqdu magħhom membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Ambulanzi u Pulizija. Fit-triq setgħu jidhru biss f'dalji tal-ajruplan u l-fowm li ntuża biex intefa' n-nar. Qalbi t-tifrik il-katavri tal-ħames persuni li kienu abbord. Il-gvern qal fistqarrija li l-mejta huma kollha Franċiżi, ġi spjegat li l-ajruplan kien Malta għal ħidma ta' solverjanza mid-dwana Franċiża li ilha dejja għal ħames xhur sħaħ bilan li jinqabdu rotot ta' traffikar illegali ta' kull għamla, inkluż traffikar ta' persuni u droga. Il-gvern qal li l-ajruplan kellu jirritorna ftit sigħat wara mingħajr ma kien ippjanat li jagħmel inżul f'xi pajjiżi oħra. Il-katafri ittieħdu lejn il-kamra mortwarja tal-isptar Mater Dei waqt li fuq il-post issoqtat l-investigazzjoni tal-Pulizija, l-esperti tal-avjazzjoni u l-qorti. Xi mezzi tal-medja mhux Television Malta irrapurtaw li l-ajruplan kien Malta bħala parti mill-ħidma tal-Aġenzija tal-Frontieri tal-Unjoni Ewropea il-Frontex. L-Aġenzija Frontex ċaħdet mill-ewwel dawn ir-rapporti. Din iċ-ċaħda saret ukoll mill-kamp tal-politika barranija tal-Unjoni Ewropea Federica Mogherini li qalet li ma kien hemm ebda uffiċjali tal-Unjoni Ewropea involuti fl-inċident. Servizzi sa fejn naraw kif il-Maltin ġew fl-ewwel post fil-ħxuna fost il-popli kollha tal-pajjiżi Unjoni Ewropea. Skont ċifri tal-Eurostat, ir-Rumanija u Italjani huma l-aktar żnelli. Il-Maltin huma l-aktar ħoxnin b'aktar minn wieħed minn kull erba' għandhom peace żejjed ħafna.
L-istatistika tal-Eurostat tal-2014 turi l-problema tal-pizzejiet fil-pajizi Ewropej komplet tiżdied, tant li wieħed minn kull 6 persuni adulti fil-pajizi tal-Unjoni Ewropea huma konsidrati li għandhom pizzejiet. Miċ-ċifri joħroġ li r-Rumanija għandha biss ftit aktar minn 9% tal-popolazzjoni tagħha li għandhom pizzejiet. Fl-Italja 10.7% fil-waqt li l-miżin f'Malta jisplodi għax 26% tal-Maltin għandhom pizzejiet. U għax il-Maltin iħobbu żaqhom sew, il-ħwienet tal-ikel saru aktar abbundanti u magħhom żdiedu l-bosta attivitajiet li taħt skuża jew oħra jipprovdu gabbani bikel ferm il-bot mid-dieta Mediterranja. Nbijaw pizza, saġin, salads, wraps, Turkish, chicken pieces. Id-drawwiet fl-ikel jinbidlu ma' żminijiet. Parra tal-fon, kollox, arabali, brodu, kollox, l-antika. Min kollox, u taqsam il-daqqa hu, daqqa laħam, daqqa ġinu. Min kollox. Għaxi xaħat kont fiċuħe? Ole, dak dak ma' kull plattu. Aħna nħobbu kollox, niklu kollox, ġinu. Nħobbu ħafna, il-hops. Hot. Number one. Naqra helu. O, mux jek naqra minn kollo, xu. Għalkemm l-istatistika turi li l-pizzejiet jiżdied mal-età, Malta għandha rata għolja ta' pizzejiet anke fost it-tfal u żgħażagħ. Ifhem, huwa tajb li tikol daqsxej junk food laqgħu taħarqu hemm mbagħad. Salads eċetra tiekol? Sorry, salads nipreferi ċ-chicken u hekk, ma tantx nikol salads le. Ma maġġoranza li kum jgħaj mid-dar. Ma l-lum għadni ma kħilċu sew xrajt ħaġa minn barra. U junk food huwa ta' kuljum jew huwa xi ħaġa ta' darba? Fimni, nipprova weekend ma niksilha r-regola wkoll. Il-maġġoranza. Skont u naħseb il-Maltin naqra magħruf fina li ħobbu jiklu naqra mhux ħażin. Ġieli nkun jagħtaw xi seled mangia ħadd, ġieli nkun ikolja ftit burger xi burger, fimni kollox. Marija Xkembri, konsulenta fuq id-dieta, qalet li l-akbar problema tal-Maltin hija l-porzjonijiet kbar. Mhux biss it-tip ta' ikel li ħajjagħmel id-differenza, għax nafu li hemm ċertu ikel li għandu ħafna xaħmijiet, allura għandek iktar tendenza li ħażiet il-piż tiegħek fuqhom. Imma wkoll kemm ħanieklu. Anke jekk tiekol ikel li huwa tajjeb u m'għandux daqshekk kaloriji daqs ix-xaħam, xorta jekk tiekol porzjonijiet kbar, dan xorta fl-aħħar mill-aħħar ħajkollok iktar riskju li żżid il-piż. Qalet li l-eżerċizzju hu importanti u għandu jidħol fir-rutina ta' kuljum, iżda l-guffaġni fl-ikel huwa l-arħaġa. Is-summit tal-Unjoni Ewropea iltaqa' mingħajr ma tlaħaq kompromezz fuq ftehim ta' kummerċ bejn l-Unjoni Ewropea u l-Kanada. Il-Prim Ministru Joseph Muscat wera ruħu iddiżappuntat fuq dan waqt li l-mexxej Ewropej lanqas iddeċidew fuq ir-relazzjoni mar-Russja fuq oħrajn. Naraw dan is-servizz. Fit-tmiem it-tieni jum tas-summit tal-mexxejja Ewropej fi Brussell, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal il-Television Malta li jeżisti xettiċiżmu dwar kif l-Unjoni Ewropea għandha tiftaħ għall-kumplament tad-dinja tant li saħaq li huwa diżappuntat li sa tmiem is-summit ma kienx hemm bil dwar ftehim ta' kummerċ mal-Kanada minkejja l-isforzi li saru biex jiġu indirizzati l-oġġezzjonijiet tal-Gvern Reġjonali Belġjan tal-Wallonja. Ftehim li fil-fema tiegħi huwa tajjeb ħafna mal-Kanada li huwa qed l-iktar pajjiżi progressivi tad-dinja qed jsib problemi qed jsib biex ngħidu hekk ċertu reżistenza minn gvern reġjonali li turi kumbat l-iżvantaġġi ta' kif taħdem l-Unjoni Ewropea u tnaqqas mill-kredibilità internazzjonali xi ma tistax tagħmel ftehim bħal dan mal-Kanada ma nafx ma min tista' tagħmlu. Fuq ir-Russja li qed tappoġġja lir-reġim Sirjan, il-mexxejja Ewropej qablu fuq kundanna, iżda ma qablux li jimponu sanzjonijiet ġodda. Naħseb li hemm grad sewwa ta' konverġenza. Konverġenza li qed jitkellem ċertu affarijiet mhumiex aċċettabbli, l-qtil li qed jsir fis-Sirja mhuwiex aċċettabbli, speċjalment ta' nies innoċenti, ma hemm bżonn engagement mar-Russja. U l-engagement mar-Russja huwa l-aħjar mod li jsir biex naraw nuru fejn ma naqblux imma bil-fors irid ikolna relazzjoni ma' dan il-ġar tant importanti. Minkejja t-ton kemm xejn ieħbes ta' ċerti mexxejja Ewropej fil-konfront tal-Prim Ministru Ingliża Theresa May, il-Prim Ministru qal li May għamlet dak li kien mistenni minnha billi ta' aġġornament tal-aħħar żviluppi dwar Brexit. Qabel ma jkun hemm l-avviż formali sa marzu li ġej, diskussjoni ma jistgħux jibdew.
Wara snin ta' telqa u abbandun beda xogħol mill-awtorità tad-djar fuq kella Aġuż il-Ħamrun. B'investiment ta' 300,000 euro ser titranġa din il-binja li fija jgħixu qatt ta' familji. Naraw dan ir-rapport. Magħrufa bħala kella Aġuż fil-qalba tal-Ħamrun li fija 48 residenza, ser tieħu dera ġdida b'xogħol ta' manutenzjoni li qed isir mill-awtorità tad-djar. Residenti li jgħixu f'dil binja fosthom Joseph Bartolo u rew is-sodisfazzjon tagħhom li fl-aħħar il-binja li kienet qed tibki għal dawra sew ser tiġi riġenerata. Ħadna rruħ. Kemm kien importanti li jibda x-xogħol ta' manutenzjoni hawnhekk f'din il-binja fejn? Ħafna urġenti, kemm ħafna urġenti li jsir hawnhekk. X'tib ta' ħsarat kontu tinnutaw? Pereżempju x-xorok il-bjut. Il-kap eżekuttiv tal-awtorità tad-djar Stephen McCarthy qal li l-awtorità mhux għedhem biss biex tipprovdi akkomodazzjoni soċjali. Issa toffri wkoll servizzi ta' manutenzjoni f'postijiet tal-gvern. Din hija binja li hija f'istat diżastruż, l-iktar li kien jinkwetana il-periklu li kien hemm involut fejn jidħol elettriku fejn jidħol soqfa. Imma kuntenti biex xogħol li jsir hawnhekk għax naħseb li residenti jixirqilhom li jkunu qed jgħixu f'ambjent li jkun iktar minn kollox li jkun sikur. Is-Sur McCarthy qal li l-ispiża tal-manutenzjoni fuq kellha Aġuż ser tilħaq 300,000 euro, għall ix-xogħol jinkludu tibnil ta' sofa u jsir tisbieħ tal-partijiet komuni billi jinbidlu s-servizzi tal-ilma, id-dawl u d-dranaġġ, tibdil ta' madum u aperturi tindif u tibbid. Dan huwa wieħed minn 3 proġetti ta' riġenerazzjoni tal-awtorità tad-djar. It-tnejn l-oħra huma f'seba' blokki f'Pembroke u f'ta' ġorni fejn se ssir manutenzjoni fuq il-faċċati u bjuta 4 blokki fil-Housing Estate. Il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia qal li f'erba' snin il-nefqa' fuq il-manutenzjonijiet ser tkun żniedet b'5 darbiet, qal li fil-waqt li fl-2012 in-nefqa' kienet ta' 366,000 euro, din is-sena ser tlaħħaq 1,900,000 euro. Dwar il-proġett ta' 50 miljun euro għall-bini ta' housing soċjali, il-Ministru Farrugia qal li ġew identifikati 16 sit u l-proċess tal-offerti għall-iskavar jinsaf fi-stadju finali. Daw kienu l-aħbarijiet minn Malta u issa nkomplu l-programm tagħna b'silta ta' Freddy il-Gigi. Malta Bake Shop, il-ħanut fejn wieħed isib ikel Malti bħal pastizzi, assatar, ravioli. Pastizzi feżati jistgħu jinxtraw minn dawn il-ħwienet imxerdin f'Ontario. Malta Bake Shop li qiegħed 3256 Dundas Street West, il-numru tat-telefon 416-769.
najwihet saba arba. I love the Mark Big Top. Da batax, ma morx, da bat ma zejtek, xaffarijiet daw. Alfet, idbaq baq siħbi. Bilmo. Miaj ġija bat xaffarijiet daw. Alfet, idbaq baq. Għax ġiet t-inġinazzjoni għax jiet n-suq bozza wahda. Eh, mux periklu s-suq bħed lamp wahda, le? Messajna drajt. Għana fredu, kif għana fred? Fredu l-gigi, n-taksi? Ija, kif? Zontax, biex naħra. Għastaħjar kun għana xej. Dik kif għamilta fred? Eh? Kif għamilta xġera l-ek fajn? Għax mort, smajt li għatu għaw bi pil-bilt, u mort ndati daqqa tajn. Ija, tajti l-u sew. Ismari, kif jint allura? Jena tajjeb, jint okej? Mux ħazin, għadna nibdew ġan iċfu l-grizmeja. Ħanġib l-ek tazzilma. Ara, jissa, jisibna ġad, jisib truħ tajba. Ftita, me ta' miex ħafna fred. Grazzi. Fred. Xet, xet. Xin ta' me? Skużani, għax ninsa li minix xogħol. Slibte għal slibti triq. Il-tazza, Fred. Fik il-ħobs. Grazzi. Mela, le? Mux għaxent lifta. Ma trid taqla lira, mux hekk. L-aħħar darba bejt Ġappuniż mill-airport għalli biex nieħdu l-bejt. U kif konna dejjin. Beda jxejjer u jaqbess is-sit u jaqbess u jola għalli sjid il-kar Mitsubishi made in Japan, very fast! U jenem, n-suq. U batreġa Toyota made in Japan, very fast! U batreġa Mazda motor, Kawasaki made in Japan, very fast! U jenet tempra abdettira, kif wasanna l-belt, għatlu 130 euros, please. Ujujujuj, għalli why so expensive? Atlu meter, made in Japan, very, very fast! Maxer! Staqqa wahda jaddi dam bil-buġu, għas ma' l-pjanċa għal-tekka maħalli li xem tal-post. Ftit wara jitla nienu, nifsu maqtuħ. Atlu għaw nien, atlu, mela mux inti konti tissu u l-buġu, għalli leħ, għalli jinniserqu li, għalli ma rajċ minn kienux. Għatlu lej, dispieċini ma rajtux. Għatlu ma tinkwi ta' xiex, għatlu n-numru. Jienek mamul, inħob nejn. Nuxekku. U l-ħar darba d-dej minn paċe fil niprofa nabbi. U nara d-dit fajla. Għat t-profa terfa kaxa. T-profa t-għandila jasra. U jena ma t-għanix u għaft. Għat t-laħa bukun. Għat t-laħa febrek. Għajja mor neħdu drink. Għad li ma nistax, għax missiri ma juhux pjaċir. Għad tila għajja sa missirak muxa, għajja mor neħdu drink. U tlaqna. Kif konna għedin hemm, relaxed. Għad tila, allura missirak fejnu. Għad li taħdik il-kassa.
ħadni kif trajt satellite navigator ġdid. The latest. State of the art. Kollox xurik. Laħan darba tlu biex joħodni materdej. Sassodot fil-kuruturi uridi. Maw, the best, eh? Bil-Malti, għanurejkom. Bonġu. Eh? Għatlek, bonġu. Ha, bonġu. Fejn tixtieq tmur illum? Il-belt. Jekk jogħġbok. X'inhu? Please. Ha, il-belt, please. Oħroġ dritt u ikser fuq il-lemin. Ikser fuq ix-xelluk. Suq saż-Zebra Crossing. Ġejjin il-lights. Kif tara l-oranġo, suq għal-alla tiegħek. Jekk jiġi aħmar, tiqafx. Issa tart wis. Issa dur. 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 Mhux int dur tronġa. Il-karozza. U wara l-kantuniera li jmiss, iqaf quddiem il-palazz tar-Reġina. Skużi, imma hawnhekk m'hawnx palazzi tar-Reġina. Tollix leħnek. Minix nolli leħnek. Tawwalx il-sienek. Semplek it-tawwalx il-sienek. Leqgħet tajt. Ħanajt il-lommok. L-lommok. Il-missierek. L-missierek. Ma taħħax. Le, ma. Il-palazz. Soddu. Il-palazz tar-Reġina jett. Ara. Londra. Ija, min tisa tajt xejn issa. Il-ħin kollu niġri bik xejn trit u xejn joġbok. U daqqa wassanni lem, u daqqa wassanni lawn, missek tistħi tagħmel li hekk. Issa mur, hej, mur għajdik il-bjondija għat waslek hi, ħararaw. Puwa għalikom intom l-irġiel, l-ewwel tasru għamara, mbagħad. Wasalt fid-destinazzjoni tiegħek. Tista tella l-handbrake. Fattar laħulek l-handbrake. Ja l-lok dan disa. Ma somma, ma naddux minna, jrom najdu għakifini. L-ħar darba kont qiegħed id-disco. U kont qed nisfen hemm, għaddej. I like to move it, move it. I like to move it, move it. U kif inħares hekk fil-ġemp. Nara waħda tisfen bħali. Għanet ħelwa kien mux ħazin, eh, kien għasforma daħsek u xur saħsek. Għattila u mort fuqaj. Għattila u kukkuri. We go for a ride. U ġiet, glan. U tħanna fil-karotza. U l-atmosfera bdiet tisħon. U jinaħit l-buttuna. Jinaħit l-buttuna. Jinaħit l-buttuna. Jienna ħejt il-abbottuna u kif kont ħanaħtafam. Wasalt fil-destinazzjoni tijak. Tista tella il-handbrake. Taxi!
Din il-parti tal-programm biġu barilkom mill-Maltese Finest Pastries. Illi jispeċjalizza fekel bħal-pastizzi, asatat, ravioli, lasagna u tumpana. U se ngħaddu għall-aħbarijiet lokali. Il-Malta Band jixtiequ jħabru li se jkollhom dan il-funzjonijiet dawn id-dati. Fl-20 ta' Novembru jkun hemm il-Memorial Service u Bake Sale. Fis-27 ta' Novembru Candlelight Concert. Għal-aktar informazzjoni għal dawn id-dati u l-funzjonijiet ximplu il-klab fin-numru bu 905-810-8507. 20,000 Reasons, movie Malti li se jintwara fil-European Union Film Festival li se jsir nar il-ġimgħa 18 ta' Novembru fis-6 ta' flaxija. Dan se jsir fil-Royal Cinema li qiegħed 608 College Street, Toronto. Il-biljetti huma $10 kull persuna. Se jkun hemm xi biljetti li huma first come first serve basis fil-bieb. Għal aktar informazzjoni ċemplu lill-Konslu Ġenerali ta' Malta. Għal biljetti u aktar informazzjoni ċemplu l-Uffiċċju tal-Konslu 416-207-0922 jew fl-email illi taraw fuq dana l-screen. Dak kien il-programm tagħna għal din il-ġimgħa, nispera li jogħġobkom u sakemm nerġgħu nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla f'ismi u f'isem sħabi tal-Eħen Malti insemmilkom.